Ġeri mill-aħjar jaħdem lejl u nar qatt ma jsaqsijala rari jilbes gara. Issibu hemm attent, lest jgħix anke f'kunvent, kif kien minn żgħir jistim malajr kull gadget jaf bl-amment, sakemm wasal dal-mument. Hi titfaċċa minn imkien, isiba kull imkien, tgħid se tgħaddih biżmien. Fuq Facebook tittinkir, ritratti b'ditturi, dew jiċċekkjaw u jiċċajtaw kultant jieħu għal ħabba moħħ il-kir. U jekk għada jew bidada, il-ħadd jew il-ħamis, għallu ġeri huda easy, kien ġagellem qassis. Kull darba jistaqsija, jitajlu mhux illum, jibqa' jistaqsija ta' kuljum. Forsi għada jew bidada, ġeri ġera ġirja sew, għaltlu ejja nistennew, kif biżitu bil-ferħtar, Allan laqqek ma tadda. Titħossa ftit aħjar, u wara 12 xahar, għallissa sar il-ħin biex inkunu ta' xulxin. Għada jew pitada, xi darba mbagħad naraw, Alla jien nixtieqek issa, inkella jinżarmaw. Iħasbita sewwa qalbu hi għandek raġun, Alla fejn jieħodha honeymoon. Forsi għada jew pitada, forsi għada jew pitada, forsi għada jew pitada, forsi għada jew pitada, bil-għaġla jew bil-mod, ġeri issa ngħidlek għada, you miss il-bar, you miss il-bar, you miss il-bar. Jistenna għada u ma jiġix, għada ma jeżistix, forsi għada ngħidlek għada mbagħad naraw, pitada ngħidlek għada mbagħad naraw, forsi għada